Illum l-Knisja tfakkar lil Santa Ċeċilja, Verġni u Martri. Santa Ċeċilja hija għażiża għal dawk li huma fil-mużika ukoll jekk speċjalment iħobbuha. Santa Ċeċilja hija l-patruna tal-mużika u l-kant. Il-qima lejn din qaddiża Verġni u Martri hi universali. Issaħħet bil-predikazzjoni fuq l-eżempju sublimi tagħha bħala mara ta' bilħaq nisranija u fuq il-martir li ġarbet. Iċ-ċentru tal-kult lejn Santa Ċeċilja jinsab fil-Bażilika Antika. Lila hi dedikata fil-qalba ta' Ruma. Sant Wistin jgħallimna li għandna nagħmlu lill-Alla il-missier tifħili jixtraqlu. Sew billi naħdmu tajjeb is-sena mużikali li jista' għandna, imma fuq kollox billi nfasslu ħajjitna fuq in-noti sbieħ tal-virtujiet insara. Din il-qaddisa hi tassew martri għax xerdet demma għall-isem ta' Kristu, bla xejn ma beżgħet mit-theddid tal-imħalfin, għalhekk daħlet fis-saltna tas-sema.